l-ura waqtsfera wissa se ntolbu wkoll mistiedna li għandna magħna biex jgħaddu l-messaġġ konklusiv tagħhom dwar dak li għadna anka l-lejla matul il-programm. Arlet? Messaġġ konklusiv minn ħatijek? Nixtieq nikkonkludi li verament ħadd pjaċirna mela din il-dibattitu l-lejla. Veru ħadd pjaċir bil-ħabib tagħna Brandon. Kien nista' ngħid li kważi qbilt miegħu fuq kollox. Xtaqna li kien hawn aktar żgħażagħ, stidinna żgħażagħ, però min jiddroppja fl-aħħar, min qalalu hekk, min apparsi ma jiflaħx imma so. Aħna ġejna. Kultant saffariet ma jkollokx kontroll fuqhom. Aħna tliet kandidati u tliet kandidati għamilna mill-aħjar tagħna u ġejna, ġifieri min-naħa tagħna ma nista' ngħid xejn. L-unika ħaġa li nista' ngħid nagħti l-aħħar messaġġ tiegħi. Aħna il-manifest tagħna jgħat emmek, jgħat barra minn irrid kopja tiegħu fuq l-internet. Kullum kien jgħat jiġifieri aqraw aħna. Għax il-problema tagħna hi li ħafna nies jgħidu imperjem Ewropa u dak imperjem Ewropa il-migrazzjoni legali biss u dawk ħafna razzisti. Jien għalija dan in-narrow mindedness għandu jieqaf. Tal-inqas jekk tiġġudikani, iġġudikani fuq dak li jien, fuq dak li aħna, fuq dak li ngħid u fuq dak li ngħidu. U fuq kollox fuq dak li taraw bajnejkom stess. Ħarsu madwarkom, araw Malta, araw Malta tinbidel, kif qed tinbidel. Jekk taħsbu li qed tinbidel għall-aħjar, sinċerament taħseb u speċjalment bl-aħħar aħbar illi hemm 800,000 Afrikan lesti biex jitilqu mill-Libja lejl Ewropa. U dawn se jgħaddu minn fuq il-baħar tagħna. Ġifieri jew Malta jew l-Italja. L-Italja ilha tiġbor eluf. Ġifieri erba' tiegħek oħra qed tgħid daqshekk u jitfaħħhom Malta. Min se jżommhom? U jekk verament jiġu hawnhekk se jsir minnha. Aħna tal-Imperium Ewropa nibqgħu insostnu bil-pushback u bir-repatriation. Nirringrazzjakom. Grazzi Norman. Jena kif tafin, Kevin, ktib żewġ kotba, Credo u Imperium Ewropa, fej tekil jgħid kull problema li għaw, a 360 gradi. Però l-immigrazzjoni illegali għalija supersedes everything else, għalix għax teffettwa kollox is-sanità, l-isptar, Mater Dei, għet faqqa marda infettiva, hemm l-ebola, il-Mali, kien għandna nies mill-Mali aħna. Għajt li ftitek tfaqqalek l-ebola ġo Malta fej villaġġ mis-smallor għax huma hemmhekk l-Afrika villaġġ ikun 50 miles away from another. Hekk tfaqqawnek jimutu daw. 500 ma dawk qegħdin il-bot. Sakemm ma jmexxuhom xelong the highways it-truck drivers, imma Malta kulħadd ġo xulxin għajt li min sejħu r-responsabilità ta' dik. Xi għaqda reliġjuża li ra taħdem lejl u nar biex indaħluhom, daw sa jgħidu min. Xi host, xi xufier tax-xarabank ta' kun nar ta' ġimgħa, dak sa jħu responsabilità, min sa jħu responsabilità. Nixtieq naf jien. Xi president kull tifel iswed imur ibusu, dak sa jħu responsabilità min. Dan hu referendum. It's not an election. Deal MP elections. Għalix normi? Għax ti jekk kint kontent tara l-pajjiżek jintilef, ġensek jintilef, jekk kint kontent tara dal-futur tal-waħx għal uliedek, ivvota żewġ partiti kif għamil tissoltu, kif għamil missierek u kif għamil nannuk. Jekk trid twaqqaf għadi, ma tistax terġa' tivvutalhom. Għaliex? Għax dawk jaqblu fuq il-burden sharing falliment ta' xar snin. Ta' bniedem, l-lum leader ta' parti, ta' xej il-faqar ta' tal-politika Maltija, biex bniedem bħal dak, wara xar snin ta' falliment plateali, poġġeħ leader ta' partit. Hekk trid dik, votalhom, arġa. Jekk trid inżommuha dej, hekk trid inżommuha il-problema, m'hemmx tagħmel. Trid tivvota l-Imperium Ewropa. U jekk ma nżommx kemti jien Norman Lowell l-ankun l-Ewropa u naqqat Nov Ewropa, forsi patriottiċi minn kull pajjiż, jekk ma nagħmilhiex jien, il-poplu Malti bidritt, ikollu dritt li ma jgħidlix iktar
Sir Norman Lowell jibda jgħid li Peppi għad soppardi. Grazie Norman. Insellmu minn hawn li Peppi għad soppardi, forse qed jaran. Mela, Antoine. Ara, pratikament ikkaverjaw ħafna mill-affarijiet li stajt qed bħala konklużjoni. Għal darb'oħra nikkongratula lilkom il-Brandon ukoll, I mean tatuni kuraġġ illi nies żagħżuha. Alright, huma tal-kalibru tagħkom. Issa inqisu biss illi l-politika hija dinamika, iż-żmien qed jgħaddi. F'ħames snin jistgħu jsiru bidliet tremendi ġewwa pajjiżna kif diġà esperjenzajnihom. Jiġifieri ma nħarsux għallum għal-għada, inħarsu f'mezza ta' snin f'din l-elezzjoni. U meta nqisu li dis-sena forzi patriottiċi madwar l-Ewropa għamlu rebħiet kbar biex inwieġeb mistoqsija li x-xeba u saqsuni le maħniex ser inkunu weħedna. Flimkien kif qal Norman sejr niġġojnjaw dan il-grupp ta' Nova Ewropa sabiex il-burokrazija ta' Brussell ma taddix minn fuq is-sovranità tagħna. Grazzi. Si Antoine, Brandon lilek għana l-qobik u għansaqsik domanda. Dawk iż-żgħażagħ li forsi qed jaraw il-programm tal-lejla u għadhom indeċiżek joħorġu xi votaw. Kif taf inti fil-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Malta jkun hemm ħafna nies inqas minn l-elezzjoni ġenerali li ħorġu jivvutaw. Forsi anke inti taddi l-messaġġ tiegħek liż-żgħażagħ dawk li forsi jgħodhom indeċiżi jekk joħorġu xi votaw jew kellha ma jixtiequx joħorġu jivvutaw għal diversi raġunijiet. Mela, jien l-ewwel u l-ikbar appell li nagħmel hija li min ħajħroġ jivvota jivvota bil-kuxjenza u mhux għax ikun imġiel jew influenzat minn membri tal-familja jew ħbieb. Jara l-fatti u jara speċjalment għal xiex x'qed jenfasizzaw l-MPs li jivvutaw għalihom u mhux għax biss jafuhom. U aħna qegħdin f'demokrazija, demokrazija tina l-opportunità li nkunu parti mir-rappreżentanza għalkemm ma tkunx qed tirrappreżenta l-poplu, trid tivvota bidmir lejn il-pajjiż u tivvota għal min vera taħseb li ħajkun rappreżentant responsabbli fih dan l-Unjoni Ewropea. U dawn naħseb rendin huma elezzjonijiet importanti għax f'Malta monopolju qisu ta' żewġ partiti ewlenin. Permezz ta' dawn l-elezzjonijiet partiti żgħar li forsi ma tantx nisimgħu bihom minkejja li għandhom proposti tajbin li jagħmlu sens, ikollhom iċ-ċans anke jingħataw aktar importanza u forsi għaliex li jiġu eletti. Samit sena ilu fi żmien Strickland ħames partiti kellna Malta u kollha kienu jġibu xi siġġu fil-Parlament tar-Rappreżentanti tagħna. Jiġifieri naħseb importanti wkoll li kif għamilt intu ngħidlek proset li l-midja tagħti opportunità li l-partiti żgħar kemm f'TVM OneNet u Favorite, eċetera, li dawn ikunu ugwali u jekk partit huwa mistieden li jibgħat rappreżentant wieħed il-partit iż-żgħar ikollhom id-dritt li jibgħatu rappreżentant wieħed bħall-partiti l-oħra. Din demokrazija nemmen li kulħadd għandu dritt jikkontesta sija f'partit sija indipendenti, eċetera, u għalhekk kulħadd għandu drittijiet ugwali. Grazzi Brandon, jien ixtieq ringrazzja lil Arlett, Norman, kif ukoll Antoine, li kienu magħna, nsejt għall-moment, Antoine, nsejt ismek. Ninkassa l-kandidati ta' Imperium Ewropa li kienu magħna, il-Brandon, u anke lilkom telespettaturi li għal darba oħra żiltu dal-programm u daħaltuna ġewwa djarkom. Nfakrukom fuq tistgħu tkomplu wkoll tibgħatu suġġeriment tagħkom permezz ta' Facebook fuq Sfera Forum. Repetizzjoni tal-programm tkun nhar l-erba' li ġej fit-8 ta' filgħodu. Grazzi u narawkom bħalhom ġimgħa. Tislieth. Ġimgħu lilkom grazzi għal St. James Hospital,
Pier Farrugia Photography, Artemossjon Dance and Leisure Studio.